Minkejja li fl-aħħar snin il-kelma surplus smajnija ad nauseam u l-gvern ma kienx jitlef opportunità biex iżeffina f'kull diskors u attività, meta ġejna qassi no jidher li mhux kulħadd qed imissu biċċa mis-surplus, speċjalment issa li ħafna ħaddiema u familji sabu rwieħhom f'morsa kawża ta' ċirkostanzi preżenti. Fil-fatt, il-Ministru tal-Finanzi f'konferenza tal-aħbarijiet qabel laqgħa mal-imsieħba soċjali fejn preżenta rapport mimli ċifri ta' miljuni kbar, naqas milli jitkellem dwar miżuri sostanzjali li jistgħu jgħinu lil dawk in-negozji li sal-lum baqgħu kompletament injorati mill-Gvern. Ġranet wara li l-Gvern nefaq 15,000 euro biex iħabbar pakketti ta' għajnuna, dawn l-istess għajnuniet baqgħu waslu biss għand il-ftit u meta staqsejna lill-Ministru tas-Surplus x'se jagħmel dwar dan u qalilna biss li dejjem se ssib lil xi ħadd li mhux se jintlaħaq. Xikluna jingħaqad ma' kelliema oħra tal-Gvern li l-koll konvenjentement ħarbu meta mistoqsija dwar miżura ovvja li tista' tgħin mhux biss lin-negozji iżda l-familji Maltin u għawċin kollha, dik ta' traħis tal-elettriku. B'xikluna wkoll jidher li m'għandux saħħa li jieħu deċiżjoni li minna igawdi l-poplu Malti u għawċi kollu. Net News fl-aħħar jiem spjega li huma eluf fil-ħaddiema u negozji li xarejn wara li bdiet l-imxija tal-COVID-19 għadhom ma rċevew l-ebda tip ta' għajnuna mill-Gvern, b'negozji li qed jisfaxxaw għax ma jifilħux joħorġu l-eluf f'pagi mingħajr ma għandhom l-ebda tip ta' dħul. Fl-ewwel xahar kienu diġà tkeċċew 350 ħaddiem minn xogħolhom. Dan kollu qed iseħħ fl-ambitu ta' daqqa enormi fuq l-ekonomija globali fejn issa hemm rapport tan-Nazzjonijiet Uniti illi juri kif 1.5 biljun persuna jafu jitilfu l-impjeg tagħhom kaġun ta' din il-kriżi.